Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Robert Arrigo jinsab taħt pressjoni qawwija wara l-aħbar li l-festi tal-Indipendenza mhux se jsiru fuq il-fosos tal-Furjana. Żvelat dan il-Gazzetta Kulħadd li rrappurtat kif anki waqtu wara l-laqgħa tal-Eżekuttiv ta' nhar it-Tlieta għamu bosta mistoqsijiet. Ħafna staqsew fejn marru l-flus li Arrigo jgħid li ġabar f'maratoni suppost rekord. Biex taxxaq fl-istess jiem li l-partitarji tal-Partit Nazzjonalista skoprew li l-festi tal-Indipendenza mhumiex se jsiru fuq il-fosos tal-Furjana, is-Segretarju Ġenerali Clyde Poole jibgħat email jitlob iktar flus. Il-flus qed jitlobhom bil-lest tal-maratona li se ssir fis-6 ta' Ottubru. Dini email ta' disprament bilan li l-attivisti jibdew jiġbru l-flus minn issa. Għalkemm ma nkitibx fl-email membri tal-kumitati sezzjonali kienu marfa li jekk għandhom il-flus li jistgħu jmorru bihom qabel huma mħeġġa jagħmlu dan. L-email niżlet rabja kbira x'intbagħtet propju f'mument fejn it-tmexxija ddiżappuntathom bil-kbir, bl-aħbar li l-festi tal-Indipendenza iċċaqilqu għal tal-pjetà. Wara din id-deċiżjoni laqgħet ċaba kritika wkoll Robert Arrigo. Wara kollox kienu l-iktar wieħed li ftaħar fl-aħħar xhur kull darba li kien hemm maratona ġbir ta' fondi. Intant l-istess gazzetta żvelat ukoll li l-ġurnata ta' ġbir ta' fondi feluq snin il-kap Adrian Dalija marret ħażin ħafna, tant li t-tmexxija baqgħet ma ħabbrix kemm kienet is-somma miġbura. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.